Il-minuta tibda issa. Raffaela Zammit, direttriċi fiħdan il-Fondazzjoni Gabriel Caruana. Ħajtek minn dejjem kienet tirrevolvi madwar l-arti. Il-Papa Gabriel Caruana kien ovvjament artist. L-ewwel memorji tagħna huma l-exhibitions, il-belt. X'inhu l-għan ewlieni tal-Gabriel Caruana Foundation? Komplu l-legat tal-Papa tal-arti moderna u kontemporanja, naħdmu ma' komunitajiet differenti u li nissapportjaw artisti kemm stabiliti u kemm emerġenti. Għaliex huwa importanti għalik dak li tagħmel? Nħoss li l-arti huwa mezz ta' kif nistgħu nġibu bidla pożittiva fis-soċjetà. U x'ittik l-ikbar sodisfazzjon? Waħda personali hi meta jkollna l-proġetti ma' tfal, il-libertà tal-espressjoni tagħhom kemm huma unrestrained u l-kuraġġ li għandhom u naħseb li hija xi ħaġa li għandna fejn nitalmu ħafna minnha.